Il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia se jiltaqgħa mad-deputati nazzjonalisti li qegħdin jopponu t-tmexxija tiegħu. Irrapurtat dan il-gazetta MaltaToday. Numru ta' attivisti nazzjonalisti u ex-deputat nazzjonalista li huma viċin il-Kap Nazzjonalista Adrian Delia qegħdin jgħinuh billi jitkellmu mal-ex-Kap Nazzjonalista Simon Busuttil ma' Irrapurtat u sabiex jiltaqgħu ma' Adrian Delia. Anki attivisti qrib il-fazzjoni tal-ex-Kap Nazzjonalista ġew avviċinati sabiex ikkonvinċu lil dawn id-deputati jiltaqgħu mal-Kap Nazzjonalista. Il-MaltaToday rrappurtat ukoll dwar is-sitwazzjoni miżera li jinsab fiha l-Partit Nazzjonalista bħalissa u dwar tentattivi li saru sabiex Delia jitneħħa minn kap. Saħansitra kif irrappurtat fil-medja, David u Jason bdew jorganizzaw laqgħat sigrita sabiex ineħħu lil Delia minn kap. Fil-waqt li ġie rrappurtat ukoll li David u Beppe kienu fost id-deputati nazzjonalisti li ffirmaw dikjarazzjoni sabiex Delia ma jaqpax kap. Il-MaltaToday rrappurtat ukoll kif sorsi li tkellmu magħha qalu li minkejja Delia m'għandux l-appoġġ tad-deputati nazzjonalisti, għandu l-appoġġ tal-attivisti nazzjonalisti. Qalet li attivisti ta' Simon Busuttil kitbu fi grupp privati fuq Facebook sabiex jibbojkottjaw l-elezzjonijiet ta' Mejju fi protesta kontra Adrian Delia. Dan ħoloq tħassib fost l-Europarlamentari nazzjonalisti David Casa u Roberta Metsola għax huma żewġ esponenti nazzjonalisti qrib il-fazzjoni ta' Simon Busuttil għax jistgħu jbagħtu fl-elezzjoni ta' Mejju. Attivisti nazzjonalisti qalu l-MaltaToday li aħjar jaraw il-partit tagħhom jitlef l-elezzjoni milli jivvotaw għal Partit Nazzjonalista immexxi minn Adrian Delia. Il-MaltaToday rrappurtat ukoll il-membri ewlenin tal-Partit Nazzjonalista li qed jopponu l-Adrian Delia ħadd minnhom ma ressaq mozzjoni ta' sfiduċja fih. Il-MaltaToday infurmata li fil-ġimgħat li għaddew kien hemm numru ta' attivisti nazzjonalisti li ħeġġu lid-deputati nazzjonalisti sabiex jisfiduċjaw lil Delia. Il-gazetta tkellmet mad-deputati nazzjonalisti Jason Claudio Greg, Beppe u Ryan Carlus li rrifjutaw li jikkummentaw jekk ġewx imħeġġa biex imexxu l-qudiem mozzjoni ta' sfiduċja f'Adrian Delia. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.